Is-Sibt il-Prim Ministru Joseph Muscat beda l-impenji tiegħu fil-Kanada. F'Toronto huwa ltaqa' ma' Tony Aquilina, negozjant minn Għawdex li jmexxi l-kumpanija ta' suċċess Upworder Corporation. Aktar tard il-Prim Ministru iltaqa' ma' tad-dinjitari waqt laqgħa li kellu fil-Konsulat Ġenerali ta' Malta. Fil-għaxija, il-Prim Ministru u s-Sinjura Michelle Muscat kienu l-mistiedna tal-Malta Band Club, hemmhekk huma kellhom laqgħa sabiħa ma' aktar minn 400 persuna li jiffurmaw parti mill-komunità Maltija f'Toronto. L-impenji tal-Prim Ministru u d-delegazzjoni tal-Gvern komplew il-ħadd. F'Malta Park, Joseph Muscat attenda għaċ-ċerimonja tat-tluħ tal-bandiera u wara attenda l-quddiesa bil-Malti fi Knisja ta' San Pawl Apostlu. L-impenji tal-Prim Ministru jkomplu fis-sigħat illi ġejjin permezz ta' żjara fil-kumpanija Melita Travel Services, il-Malta Bank Shop u wara se jżur il-klabb tal-futbol tal-Melita. Il-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien mal-delegazzjoni tal-Gvern mistennija jaslu lura Malta nhar it-Tnejn wara nofsinhar.